F'diskussjoni pubblika l-MEP nazzjonalista David Casa esprima ruħu pożittiv dwar id-direttiva li qed imexxiju u li dwarha ser jittieħed vot fil-Parlament Ewropew. Id-drittijiet il-ġodda li se jkunu introdotti permezz tad-direttiva l-ġdida tal-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol ifissru li l-familji issa se jkunu jistgħu jqattaw aktar ħin flimkien. Jekk tgħaddi l-proposta ta' Casa ser tkun qed tagħti 10 ijiem f'paternity leave lill-missirijiet. Casa spjega kif id-drittijiet il-ġodda se jagħmlu revoluzzjoni fil-mod kif il-familji jindirizzaw l-isfida ta' kuljum li joħolqu bilanċ bejn id-dmirijiet tax-xogħol u l-ħajja tal-familja. Addizzjonalment dan id-dritt mogħti lil missier itejjeb ukoll il-qagħda tan-nisa fis-settur tax-xogħol. Casa stqarri li huma proposti bħal dawn li jaħdmu favur in-nisa u li naqsu d-distak tal-paga bejn l-irġiel u n-nisa. Il-proposta ser tkun qed timmodifika d-direttiva tal-parental leave billi żżomm l-4 xhur offruti bħalissa iżda ser tkun qed tintroduċi wkoll kumpens ta' livell ta' sick leave għal xarejn minnhom u li issa mhux se jkun trasferibbli minn ġenitur għal ieħor. Permezz tal-proposta ser ikun qed jiġi introdott ukoll dak li jissejjaħ carers leave fejn il-ħaddiema ser jiġu allokati 5 ijiem leave imħallsa fis-sena f'każ ta' emerġenza jew ċirkostanzi urġenti li jistgħu jiġru fil-familji tal-ħaddiem. Il-ġenituri se jkunu qed jingħataw id-dritt sabiex jitolbu leave b'mod flessibbli. Dawk il-ġenituri bit-tfal sa 12-il sena jistgħu jitolbu sigħat flessibbli, sigħat imnaqsa u flessibilità fil-post tax-xogħol. Casa argumenta wkoll li n-negozji għandhom ikunu protetti mill-ispejjeż li din id-direttiva se toħloq. L-Istat għandu jħares lejn dawn id-drittijiet bħala servizzi soċjali u investiment dirett fil-familji Maltin u Għawċin. L-SMEs huma s-sinsla tal-ekonomija tagħna u l-ħidma tagħhom m'għandix tkun ostakolata, insista Casa. L-MEP Casa rringrazzja lir-rappreżentanti tal-unions ta' min iħaddem u l-stakeholders kollha li hu kien f'kuntatt magħhom matul in-negozjati. Il-gvernijiet tal-Istati membri tal-Unjoni Ewropea approvaw din id-direttiva u vot simili mistenni jittieħed fil-Parlament Ewropew kmieni x-xahar li ġej.